Ottubru ħalla l-uċuħ tar-raba għaċċana għax-xita kif kien it-tielet l-aktar wieħed xott fl-istorja. Matul ix-xahar ta' Ottubru l-Uffiċċju Meteoroloġiku kejjel 4.2 mm ta' xita, jiġifieri 73.6 mm anqas minn normal. 71% tax-xita kollha li tkejlet matul ix-xahar li għadda niżlet kollha f'24 siegħa lejn l-aħħar tax-xahar. Fl-istess perjodu resqu lejn il-Gżejjer Maltin 3 maltempati bir-rat, jiġifieri żewġ maltempati inqas minn norma għal Ottubru. Ottubru kien ftit iżjed sħun minn normal bit-temperatura medja tkun ta' 22.5 gradi li kważi grad ola minn norma. L-ola temperatura tax-xahar tkejlet fid-9 ta' Ottubru meta il-Merkurju baqa' tiela sa 29.9 gradi Celsius. L-aktar jum kiesaħ tax-xahar kien it-30 ta' Ottubru bit-temperatura tinżel sa 16.2 gradi Celsius matul il-lejl. Ottubru tal-1999 jibqa' x-xahar meta tkejlet l-ogħla temperatura li kienet dik ta' 34.5 gradi filwaqt li l-inqas temperatura kienet ta' 8 gradi li tkejlet fix-xahar ta' Ottubru u li kienet irreġistrata fl-1978. Il-maġġoranza tat-temp f'Ottubru kien sabiħ, dan għaliex kien iżjed xemxi minn norma klimatika tanti li matulu l-osservaturi tat-temp kejlu 227 siegħa ta' xemx. L-aktar jum xemxi kien l-ewwel jum tax-xahar. Intant il-qawwa tar-riħ kienet fl-istess livelli tan-norma klimatika. L-aktar buffura tar-riħ b'saħħitha tkejlet fit-19 ta' Ottubru.